Jekk jogħġbok ice coffee, is-sweat ħajogħġbok żgur. Jien Jelka, hawnhekk qegħdin għand Loaf u dan huwa Bella Kafe fuq Strada Reali. Dan huwa Sebastian u llum ħajorina kif nistgħu nagħmlu cold brew mid-dar. Dan huwa il-cold brew filter in coffee bottle. Jista' jintuża faċilment id-dar, hawnhekk speċifikament f'Loaf jiffiltraw l-ilma mill-minerali l-ħżiena, però mbagħad fl-aħħar tal-ġurnata xorta jiżdied il-minerali tajbin li għandek bżonn fl-ilma għall-kwalità tal-kafè li għandek bżonn. Importanti ħafna li jkollkom ilma ta' kwalità tajjeb għax ħajaffettwa it-toma tal-kafè fl-aħħar. Din hija il-filter fejn jidaħlu il-kafè mitħun, bħalissa jużaw iktar kors hawnhekk ħalli jevitaw mill-grinds joħorġu mill-filter u jitħallat fl-ilma ħalli kollox ikun smooth. Jitħallaw għal qisu 8 sigħat 12 siegħa. Anywhere in that range, safe biex ikollkom cold brew tajjeb. Fl-aħħar il-cold brew jiġi dan il-kulur, ma tarax coffee grinds, just liquidu. Jekk jogħġbok ice coffee, is-sweat ħajogħġbok żgur. We can start the process? Issa peress li dan il-fliexkun huwa siġillat, hawnhekk jagħmlu data biex ikunu jafu meta sar sa meta għandu, għax ovvjament il-kafè jitlaq ma' żmien. Peress li s-siġillat jistgħu jżommuh għal 3 ijiem u jibqa' tajjeb. Iktar ma tissiġilla il-cold brew, iktar ħajservik in the long run. 50 gramma silġ ma' 100 gramma cold brew. U issa qed iżid l-aħħar parti li hija l-ilma. Hawnhekk għandhom magna speċifika in-nitro press li bażikament tikkompressalek l-arja weħeda li tevitalek il-bżonn li jkollok bżonn it-tank tal-gass li jkun attached mal-chamber. Bħalissa taħawat l-ingredjenti kollha li għadna kif żidna flimkien qabel ma jtieħ in-nitro press. Din hija l-magna tan-nitro press hawnhekk ħajuża għal 15 il-sekonda fejn ħajkun qed jinġetta l-arja għal ġol chamber. Mela nerġgħu nħawdu t-taħlita u bil-mod ħajibda iservih. Bħalissa jibda jikkalma il-gass. Hawnhekk issa nibdew bil-mod naraw il-layers jibdew jidhru u hija l-istess proċess presso poco bħal tal-birra. Ejja nimmaġinaw il-Guinness fejn il-gass jissapara minn mal-kumpliment tal-mixture. U hekk għandna cold brew bin-nitro lest biex jisserva. Refreshing, very refreshing. Il-cold brew tajjeb minnu nħobb norna ħafna, però qatt ma doqtu bin-nitro di l-ewwel darba tal-bliħ. Ħafna fis-sajf provaw wieħed. Għal min jitħajjar jipprovaħ id-dar, nissuġġerilkom li tgħaddu Sant Loaf u tiġbru wieħed mill-apparat ħalli tkunu tistgħu f'ġurnata idduquh. Jien ħankompli nixrob dan, narawkom fuq l-episodju li jmiss ta' Strada Reali. Fejn tara minn kollox.